Investituri barranin m'għandhomx iħarsu lejn Malta bħala destinazzjoni turistika jew ċentru finanzjarju ideali biss. Dan għax pajjiżna jiflaħ investiment dirett fuq oqsma oħra, fosthom l-inġinerija. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt seminar dwar l-ekonomija Maltija fil-Ġermanja, organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ u l-Industrija ta' Frankfurt u l-Ambaxxata Maltija fil-Ġermanja. U llum fil-Ġermanja qegħdin nesperimenta b'mudell fejn istidinna nies fosthom investituri potenzjali fil-pajjiż u magħna mhux biex nitkellem jien bħala Prim Ministru, mhux biss jitkellem il-Ministru l-Malta Enterprise, imma ġibna 4 kumpaniji Ġermaniżi minn pratikament waħda mill-eqdem li ilha Malta, il-Playmobil, sa waħda mill-iktar riċenti li taħdem fil-qasam tar-robotika li flimkien ngħidulhom tismgħux biex qed ngħidu aħna bħala Maltin, ismgħu l-Ġermaniżi oħra bħalkom x'qegħdin jgħidu dwar Malta ħalli nkunu nistgħu waslu iktar il-messaġġ. Quddiem udjenza ta' negozjanti interessati li jinvestu f'Malta, il-Prim Ministru sostna li l-kultura ta' xogħol industrijali ta' pajjiżna tqarreb ħafna għal dik Ġermaniża. Dan flimkien ma' fatturi oħra bħal produttività, l-investiment kontinwu fl-edukazzjoni u t-taħriġ u l-kapaċità li l-Maltin jitkellmu bl-Ingliż jagħmlu l-pajjiżna ideali għall-investiment. Il-Prim Ministru stqar li fattur ieħor li jagħmel lil Malta pajjiż attrajenti għall-investiment barrani hija r-rata ta' tkabbir ekonomiku li hija fost l-ogħla fl-Ewropa u li mistennija tkompli tikber. Joseph Muscat sostna li l-fatt li pajjiżna għandu livell baxx ta' qatt m'għandux jiskoraġġixxi lil kumpaniji barranin milli jiftħu f'pajjiżna. Dan għaliex Malta għandha istituzzjonijiet edukattivi li se jkomplu jipprovdu suq ta' ħaddiema Maltin u barranin bil-ħiliet neċessarji. Xhieda tas-suċċess li jista' joffri pajjiżna lill-investituri Ġermaniżi kienu 4 industrijalisti Ġermaniżi stess minn Lufthansa Technik, Playmobil, Prominent u IBG.